300 senilu. Mara Ingliża f'Londra weldet l-uniku wild tagħha tifel u semmejtu John. It-tfajjel John ta' 7 snin tilef l-ommu, sar il-tim u kif kien isir sikwit dakinhar kellu bżonn ifittex xogħol ta' 11-il sena sar baħri. U dik il-karriera dakinhar jekk trid issir sinjur u f'daqqa kienet illi tinżel bil-bastiment tiegħek fl-Afrika tisraq l-Afrikani u tbieħhom bħala l-sira fl-Ewropa jew fl-Amerika. Ma din John qabad din il-karriera u brilla fl-immoralità, fil-vulgarità, fid-da bniedem viljak u ħażin. Ta' 23 sena nqabad f'Maltempata f'nofs ta' baħar. U John kien sema l-Evanġelju, però ovvjament ma tax kasu. F'dak il-mument ta' kriżi għajet il-Alla biex isalvaħ, u Alla salvaħ b'mod drammatiku. Ħafna snin wara flimkien ma' poeta ieħor Ingliż William Cowper ippubblika ktieb ta' għanijiet Kristjani, Olney Hymns, li saru famużi, però ovvjament l-iktar waħda famuża ta' John Newton hija Amazing Grace. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. L-bnija Malti, grazzja tal-aġeb, xieħlew. Li fdiet l-msejken jien, mitluf kont jien, missa misjub, bla dawl, ġejt nara jien. John Newton jiddeskrivi l-nifsu bħala wretch. Ma tantx nużaw għaz bl-Ingliż. Mija kelma li tfisser msejken, miserabli, wieħed ta' jitħassru, wieħed li huwa fallut moralment. U hekk kien John. U hekk konna aħna wkoll. John għalih il-grazzja kienet tal-ħaġeb u meta ma tibqax tinstema meraviljuża l-grazzja, nista' ngħidilkom ħaġa waħda, nkunu qbadna triq tan-niżla. Il-grazzja tal-Alla li tulluminalna triq illi tispirana. Fil-uffiċċju tiegħu fuq il-fuklar dendel tabella kbira li fija kwota mid-Deuteronomju. U se tiftakar li inti kont il-sir fl-art tal-Eġittu. U l-mulej Alla tiegħek f'dik. Kont il-sir u l-mulej f'dik. Problema maġġura tagħna hija li aħna nies li ninsew malajr. Bir-raġun Ġesu jikkmandana biex niftakru fih fil-ħobs u l-imbit għaliex aħna nies li nbatu minn amnezija. Kollha kemm aħna qalbna mhux moħħna ta' qalbna ma terfax. U allura rridu kontinwament niftakru minn fejn qalana u issa fejn ġabna il-mulej. Għaliex jekk ma nagħmlux hekk, jekk ma niftakrux kontinwament, ħanħarsu dik it-tabella int kont il-sir fl-art tal-Eġittu. U l-mulej Alla f'dik. Jiġrilna illi inkunu ta' bilħaq miljunarji imma nispiċċaw ngħixu il-mandraċ. Ngħixu f'kerrejja. Niklu il-ħobs bil-butir biss u naħassu darba fil-ġimgħa. Inkun qegħdin ngħixu ħajja Kristjana substandard. Flok ma ingawdu il-grazzja ta' Alla, jekk inti tinsa gwaj għalik. U il-Galatin kienu għaddej minn dil-problema. Aktar kmieni tiftakru Pawl għallhom, Galatin stupidi. Min saħħarkom biex ma tobdux il-verità? Intom li qudiem għajnejkom Kristu kien rappreżentat imsallab. Għax dak huwa l-ftaħir tagħna. Illi nafu illi aħna konna fil-jasar, konna il-sira u l-malej ħalisna. Vers 8 jgħidilna madankollu f'dak iż-żmien meta ma kontux tafu l-Alla, tjassartu mal-Allat li minn natura mhumiex Allat. Konna qegħdin ngħixu f'tip ta' ħajja tista' tkun ukoll ħajja reliġjuża illi ma kienet tiswa xejn.
Pawl l-Efesin qal lhom ftakru li intom kontu barra mill-pattijiet ta' Iżrael, mingħajr Alla, mingħajr Kristu, mingħajr tama. Hemm bżonn niftakruhom dal-affarijiet. Li aħna konna f'dan il-jasar inservu l-idoli, inservu l-frua illi mhumiex Allat. Imma l-Mulej għamel dan il-kambjament fil-qalb tagħna. Irrealizzajna illi l-idoli li għandhom għajnejn u ma jarawx, widnejn u ma jisimgħux, ħal u ma jitkellmux, riġlejn u ma jimxux, infatti jridu jerfgħu fuq il-bradella, turi kemm l-idolatrija hija propjament irrazzjonali. Ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Il-raġel jaqta' zokk ta' siġra, parti minnu jirranġa ħinjam biex iwadbu fil-fukla ħalli jissaħħan fix-xitwa. U parti minnu inaqxu forma ta' statwa biex jinxteħed qudiema u jgħidilha int Alla tiegħi salvani. Il-bniedem kapaċi jereq f'dik il-ħama ta' ħajja futili, ta' ħajja imħawħa, ta' ħajja bla sens, bla saħħa, qarrieqa li tiddegradaħ, li ma tħallihx jgħix ta' bniedem. Aħna rridu nqimu, però meta għadna fid-dlam ma narfux nqimu lill-Alla ħaju veru. Il-qima tal-Allat folot hija qattila fil-versens tal-kelma, qattila. F'Iżajja naqraw dawk kollha li jsawru l-idoli mhuma xejn. U d-dimalla ma tiswa xejn jekk inti m'intix fil-għaqda miegħu. Iżajja jkompli jgħid u l-ħwejjeġ li jitaxqu fihom ma fihom ebda profitt. Ma jġikomx il-biki u n-niket f'qalbkom taraw nies f'pajjiżna stess, pajjiż ċivilizzat. Pajjiż ċivilizzat, ma nix qegħdin nsemmu xi aborigini illi qatt ma semgħu b'xejn, jew nies tal-Amazzonja. Pajjiż ċivilizzat illi imorru wara injam naqqax u jitolbu quddiemu u jinsew. Hemmi il-problema li jinsew kif il-Mulej Alla tagħna qal la tagħmel ebda xbija minquxa għalik. La taħwiġ fis-sema la fl-art u qas taħt l-art, la tmilx quddiemhom u la tqimhomx. Għax jien il-Mulej Alla tiegħek. Illi inservu Allat folots ifisser nkun qegħdin niġħdu jew nisirqu l-Alla mill-unur u l-ġieħ u l-glorja illi ħaqhom lilu biss. Kull qima, kull adorazzjoni, kull venerazzjoni irridu inrodduha lilu biss. U waħdu ħaqqu id-devozzjoni ta' ħajjitna. L-akkuża li Alla nnifsu ġab kontra il-pagani hija li huma skambjaw jew partu l-verità tiegħu ma' gidba u veneraw u servew lill-ħlieqa, lill-kreatura aktarx milli il-ħallieq li huwa mbierek għal dejjem. Alla qalana minn dan il-jasar. Però rridu niftakru bħal John Newton illi darba konna l-sira. Darba konna skjavi tal-passjonijiet tagħna nfusna. Għaliex meta aħna nivvintaw kwalunkwe ħaġa reliġjożament biex nqimuha dik hija gidba f'rivalità ma' Alla. Aħna l-bnedmin l-aħwa imweldin idolatri. Imweldin idolatri, żvijati minn Alla. Jekk Alla ma jżommniex lura, insawru Allata li nafusna, xi ħaġa awtomatika. Bniedem imbiet minn Alla ħajsawwar Allat għalih innifsu tal-ħaġar, tal-injam, tal-kartapesta, kwalunkwe ħaġa. Però ovvjament l-idoli tafu daqsi, mhumiex bil-fors statwi. L-idoli jista' jkunu ħsieb, idea, konċett tiegħek dwar Alla li huwa fals. Meta tiltaqa' ma' xi ħadd u jgħidlek u le Alla mħajbat il-ħadd l-infern. Wara qed jinnega l-ġustizzja tal-Alla, f'moħħu hemm idolu. Mhuwiex qiegħed
jadura lill-Alla l-ħaj. Jekk aħna rridu ikollna ħsibijiet korretti dwar Alla, Alla nnifsu rrid jgħallimna minnu u kif inhu. U allura rridu nirrikorru lura lejn kelmtu. Mhux naħseb jien kif injata bil-ħaq ir-realtà. L-Allat mhux biss huma statwi, imma huma wkoll kwalunkwe ħaġa immaġinata, jistgħu jkunu wkoll flus, meta l-flus jagħmuk, meta s-suċċess jagħmel bik, meta inti tinxteħed f'ħajja ta' pjaċir u ma jimpurtak minn xejn aktar, ħajja ta' egoizmu. Imqar il-familja tista' tkun l-idolu tiegħek. Meta inti qed tgħix għall-familja, tajjeb illi ndusib il-familja tagħna, tajjeb li nħobbu għall-familja tagħna. Imma jekk il-lealtà u l-imħabba tagħna lejn bnedmin oħra bħalna huma minn huma tidħol f'kompetizzjoni mal-imħabba tagħna ma' Alla, dik hija idolatrija. Għalhekk Ġesu qal jekk wieħed ma jobgħodx il-missieru u l-ommu u l-ħutu u lil-ħajtu stess mhuwiex denju illi jkun dixxiplu tiegħi. L-imħabba tagħna lejn ħaddieħor paragunata mal-imħabba tagħna lejn il-Mulej Ġesu għandha tidher qisha mibeda. L-ewwel prijorità tagħna u Alla, l-affezzjonijiet tagħna għandhom kunu mdawrin lejh. Din ir-rabta tagħna mal-Alla, paradossalment, tilliberana. Marbutin mal-Alla ifisser li aħna nies ħielsa, m'għadniex il-sira. Kwalunkwe relazzjoni oħra, apparti minnu, tjassarna. U Pawlu qed ifakkarna hawnhekk. Dak iż-żmien meta ma kontux tafu l-Alla, intom tjassartu mal-Allat. Li min natura mhumiex Allat. Il-Bibja tiddikjara li hemm Alla wieħed veru. Isma' Iżrael. Il-mulej Alla tiegħek hu mulej wieħed. U int għandek tħobb lilu b'qalbek, ruħek, bil-qawwa kollha tiegħek. Niftakru fil-jasar preċedenti tagħna imma wkoll irridu niċċelebraw il-privileġġ preżenti tagħna. Aħna mifdija bid-dem ta' Kristu Pawlu jgħidilna imma issa li sirtu tafu l-Alla. Jew aktar x'magħrufin minn Alla. Dan huwa l-privileġġ tagħna. Illi issa nafu lill-Alla. Din hija l-meravilja illi John Newton għallimna nkantaw regolarment. Il-grazzja tal-aġeb illi laħqitna, illi fejqet l-ama tagħna, illi dawritna mill-iżvijar tagħna, dawritna lejn Alla l-ħaj, issa nafuh lill-Alla. Issa għandna din il-relazzjoni vitali ħajja miegħu nafuh. Ġesu jgħidilna din hija l-ħajja eterna. Illi jkunu jafu lilek Alla waħdek veru u li Ġesu Kristu li intibat. X'inhi l-ħajja eterna? Tfisser li aħna nafu lill-Alla permezz tal-medjatur illi hu ħatar. Meta Ġesu qal min jara li jara l-missier, għandna bżonn nersqu lejn Ġesu biex hu jarrafna lill-missier. U hekk insiru nafu minu dan l-uniku Alla ħaju veru. Però Pawlu kif jesprimi ruħu hawnhekk wa tant sabiħ. Immissa li sirtu tafu lill-Alla. Jew aktarx magħrufin minn Alla, qisu jikkoreġi lil nnifsu. Però li sirna nafu lill-Alla, aħna sirna nafu lill-Alla, veru. Imma aktar profond minn hekk hija li Alla sar jaf lilna. Tgħidli mela li Alla jaf dwar kulħadd. Jaf id-dettalji kollha tal-univers tiegħu. Imma li Alla jafna ġifieri Alla ħa l-inizjattiva. U għamel l-ewwel pass, u resaq lejna meta aħna qegħdin nitbedu minnu, u fittixna meta aħna ma kunniex jimpurtana minnu. U rrivela wera li hu nnifsu lilna meta ma kienx hemm uqija ta' interess f'qalbna dwaru. Dik hija l-istorja tagħna. Ta' kull wieħed waħda minna. Nistgħu ngħidu illi konna mitlufin. Issa konniex il-bot ħafna fix-xahar fid-desert. Jew xorta waħda mitlufin. L-inizjattiva f'din ir-relazzjoni hija tal-mulej.
Ġesu jgħid jien warrajt tajjeb. U naf lil tiegħi kemm sabiħa din, kemm id-doq ħelu. Ġesu jiena nafhom lil tiegħi. Jafhom. Ħafna minnhom għadhom qasbis twildu, jafhom. Ħafna minnhom imxerdin mad-dinja bħalissa, jafhom. Jaf fejn huma, jaf iċ-ċirkostanzi tagħhom, jafhom. U warrajt tajb li jaf in-naċ tiegħu u tiegħi jafu lili, hemm dir-rabta. Aħna nafu lilu u jaf lilna bħalma jafni l-missier u jien naf lill-missier u nagħti ħajti għan-naċ. Il-fidwa ta' Ġesu, il-mewta tiegħu fuq is-salib provditilna il-mezz biex aħna noqorbu lejn Alla, nkunu rrikonċiljati miegħu u nkunu ħaġa waħda flimkien. Il-fidwa hija pedamentali, il-pedament tar-rabta tagħna ma' Alla u Alla magħna. Wistin ta' Ippona darba qal: aħjar tkun magħruf minn Alla milli tkun tafu. Għax jekk tafu dan huwa l-għadd tiegħek, imma tkun magħruf minnu din hija l-ħidma tal-grazzja tiegħu. U għalhekk Pawlu hawnhekk qisu għandu jerġa' lura u jatina isma' xemm wara l-kwinti. Ta' bilħaq niftakru meta darba ma kienx hemm interess imbagħad bdejna interessaw ruħna, bdejna naqraw il-Bibja, bdejna nfittxu, bdejna nagħmlu r-riċerka tagħna, qalbna bdiet titqanqal. Kollu veru, imma minn wara l-kwinti kien hemm il-ħidma provvidenzjali tal-Ispiritu Santu li kien qed jiggwidana, kien qed jaqanqalna, irabbina l-għaġġ. Biex bħal marra Samaritana meta Ġesu offrila l-ilma ħaj, nirċevuh dak l-ilma ħaj u nħallu l-qolla warajna u mu ngħidu l-ħadd ieħor sib dak li qalli kollox dwari. Sib dak li jafni. James Packer ukoll jgħid xi ħaġa simili ta' x'inhuwa supremament importanti? X'inhuwa importanti? X'inhuwa importanti għalik? X'inhuwa ta' valur? Dwar xiex fuq min jaffissata ħajtek? Fil-versens tal-kelma. X'inhuwa supremament importanti? Mhux illi naf il-Alla, iżda l-fatt li hu nnifsu jaf lili, jgħid J.I. Packer. Jiena imnaqqax fuq il-pali ta' jdejh qatt mu se jinsini jew warrabni li Alla jaf lilna. Dik hija l-ħaġa li tħoll u torbot. L-istess Ġesu fl-istess diskors tiegħu fi-Ġwanni 10 jgħidilna l-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien nafhom, jerġa' jgħidilna jien nafhom. Jafna personalment u jsegwuni u jien nagħtihom il-ħajja eterna u b'ebda mod ma ħajintilfu qatt. U ħadd ma jaħtafhom li minn idi. Missier li tahom li huwa akbar minn kulħadd u ħadd mu kapaċi jaħtafhom minn id il-missier. Meta l-Bibja tkellimna dwar il-ktieb tal-ħajja li hemm l-ismijiet tal-magħżulin kollha tal-Alla li dawn Alla fi żmien xi darbi oħra se jsejħilhom għal għandu, se jurihom li hu nnifsu. U allura l-assigurazzjoni tagħna bħala insara bħala dixxipli ta' Ġesu ma tinsabx f'saħħitna stess x'kapaċi nagħmel, kemm kapaċi nippersevera, le. L-assigurazzjoni tiegħi u tiegħek tinsab illi Ġesu Salvatur jaqbadna u jħaddanna miegħu u jżommna miegħu. Jafna personalment, ġabarna mill-qiegħ, jarafna bħala tiegħu u allura iżommna. Però hemm periklu potenzjali. Il-Galatin waqgħu fih, waqgħu f'din in-nassa u għalhekk għandna din littra llum il-ġurnata biex aħna ma nagħmlux l-istess żball tagħhom, ma naqgħux fl-istess nassa. Issa li sirtu tafu lill-Alla, jew aktarx magħrufin minn Alla. Kif qed terġgħu idduru lura lejn il-prinċipji elementari tant dgħajfin u foqra li magħhom tixtiequ terġgħu titjassru mill-ġdid. Qed tosservaw jiem speċjali u xhur u l-istaġuni u snin. Pawlu ma jistax jemmina din. Illi dal-Galatin illi pritkalm il-Vanġelu tant ċar il-Kristu ppreżentawlhom imsallab qudiemhom u għallhom dan huwa t-tama tagħkom.
u bid-dem tiegħu aħna ġustifikatu qudiem Alla u mhux bl-opri tagħna, mhux b'dak li nagħmlu aħna. U issa għaddew ftit ta' xhur, snin u waqgħu biex josservaw jiem speċjali u xhur, l-istaġuni u snin. Niftakarni jiena nosserva l-jiem speċjali. Ħares il-ħdud dik tajba ħares il-ħdud. U jalla nħarsu l-ħdud. Imma u l-festi speċjali, din minn fejn ġid, u l-festi kmandati. Illi nosserva il-festa ta' Marja Assunta, il-festa tal-Immakulata Konċizzjoni. Ġifieri qed niċċelebraw il-gideb, ma għandna ebda ħjiel fl-Iskrittura illi Marija li aħna ħobbuha u nirrispettawha u nsejħu l-ambirka Ġesu telet is-sema burħu l-ġisem, jew li kienet imnisla mingħajr dnub u għexet mingħajr dnub. Meta l-Bibja tiddikjar illi kollha dimbu u naqsim il-glora tal-Alla u wieħed biss illi mexa fuq l-art ħajtu kollha mingħajr dnub. Tosservaw il-jiem u xhur Novembru, ix-xhur tal-mejtin, menna nitolbu għal-mejtin. Mejju, ix-xahar tal-Madonna menna jiddu r-Rużarju kuljum. Meta l-Kristjanizmu jaqaf dal-livell ridikolu, ifisser li aħna isna warrabnieh il-Kristu. Isna m'għandniex bżonnu. Tosservaw l-istaġuni tar-Randan. Telgħad li post jiena illi inħaqat miegħi biex għal tul l-40 jum tar-Randan titlob kuljum. Skużi, nitlob kuljum matul is-sena kollha. M'għandix bżonn l-istaġun tar-Randan biex nitlob. Tosservaw ukoll is-snin. Is-snin tal-Ġublew, dibdija Bonifazju fl-Antik. Qed tifhem? Għal issa ħajibda seklu ġdid u nagħmlu dil-festa kbira, nagħtu l-indulġenzi. Għadhom jagħmlu għasallhom. Xi Kristjaneżmu fjak illi telaq l-irmiġ telaq il-talim apostoliku u Pawlu għawek qed jinkwieta u qiegħed kważi mnixxef fil-bidu tal-ittra qal jiena niskanta kif hekk malajr qed tabbandunaw dak li sejħilkom bil-grazzja ta' Kristu u qed idduru għal evanġelu differenti. Evanġelu ta' Emil, x'kapaċi nagħmel jiena, x'kapaċi inwettaq jiena, kemm jiena reliġjuż, kemm kapaċi nikseb punti quddiem Alla. Dan huwa l-periklu li aħna rridu nassu kontrih, il-periklu tal-legaliżmu. Illi jekk jiena nagħmel, jekk jiena bieżel, jekk jiena nosserva kwalunkwe kmandamenti u ordnijiet ġejjin minn fejn ġejjin, qed tifhem? Illi nispiċċa inkaxkar il-ktajjen fil-purċissjoni biex impatti għal dnubieti, jew insawat li nnifsi, qed tifhem? Naħsbu li b'daqshekk Alla ħelqana. Dak huwa legaliżmu. Dak huwa riżultat għax inkunu insejna. Kellu raġun John Newton waħħala dik it-tabella fuq il-fuklar. Ħalli kull jum, kull filgħodu meta jidħol fl-uffiċċju tiegħu kien jara u inti tiftakar li kont il-sir fl-art tal-Eġittu u minn hemmhekk il-mulej fdiek. U allura bħala nies mifdija rridu noqogħdu attenti illi ma nispiċċawx nosservaw kmandamenti legali tal-lut, la tal-lut, u lanqas ritwali pagani. U ritwali pagani dawn it-tnejn huma impotenti biex isalvawna, mhumiex kapaċi qazzuna jew resquna li Alla. Meta Ġesu huwa dak illi għamilna ħaġa waħda malla, li daħħalna fis-saltna tiegħu. Problema illi ma kienx biss fost il-Knies tal-Galazja, ma anke knies oħra. Pawlu kiteb l-ittra tiegħu lil-Kolossin, kongregazzjoni oħra f'belt differenti, Kolosse, u x'għidilhom? Jgħidilhom tħallu l-ħadd jiġġudikakom inkwantu ikel u xorb u fir-rigward ta' festa reliġjuża, jew ċelebrazzjoni ta' qamar ġdid jew sibtijiet. Imma jien niftakarni illi jekk niekol il-laħam nar ta' ġimgħa ma tistax. Dawn it-tip ta' kmandamenti, ivvintat ma qasbis nafu fejn ġew. Qed tifhem?
اللي بيهم الناس يحسبوا اللي ماشيين القدام قد يعملوا بروجريس لهلا. متى الله الليبرانا باولو كومبي يديرهم داون وما بس سمبليشمنت دل tal-ħwejġ kellhom jiġu, imma s-sustanza tinsab fi Kristu. La darba għandna s-sustanza, u ġifieri la darba għandna l-Kristu, m'għandna bżonn xejn aktar. U l-liberatur tagħna. U l-ħellies tagħna. U allura meta aħna nduru għal-liġi, bħalli kieku l-liġi tista' ssalvana. Inkun qegħdin nagħmlu dal-isbad traċedja illi Pawlu jrid iwissina dwara. Da bħal meta wieħed ħabsi malu il-ħabs. Is-sultan iżuru u jgħidlu ħaniftaħlek il-bib tal-kanċell, inti liberu, jiena fdejtek. U il-priġunier jgħidlu nirringrazzjak maesta, pero nippreferi nerġa' nidħol lura fiċ-ċella u nfaqqa l-katnazz. U dawn kull min jispiċċa josserva il-kmandamenti tal-bnedmin qiegħed jerġa' jmur lura fil-jasar. Lura fil-jasar. Meta Ġesu tana l-ħelsien fih għandna l-libertà. Mhijiex valla pena illi mpartu lil Kristu meta bih għandna aħna ġustifikati, meta huwa l-erf tagħna, meta huwa l-fidwa tagħna, meta huwa l-qdusija tagħna, ma' kwalunkwe ħaġa oħra, inkluża l-ubbidjenza tagħna għal-liġi t'Alla. Ma nistgħu nserħu fuq xejn, ma nistgħu niddependu fuq ħadd ħlief fuq Kristu innifsu. Kristu għas-sustanza, kwalunkwe ħaġa oħra hija biss del. Il-Knisja matul iż-żminijiet ovvjament nafu li waqgħet f'ħafna formaliżmu estern, tagħmel ċerimonji u ritwal u tiżjin fil-knejjes u kollox impressjonanti. Meta nafu li da kollu huwa impotenti. Ilax li kollok il-Kristu għandek it-teżori kollha, għandek il-rikkezzi insondabbli li Alla ħejja għalina u tagħna fi Kristu Ġesu. Hija ħasra meta l-Knisja flok tibqa' qrib tal-għarus tagħha, tal-ħabbej tagħha, tfittex ħwejjeġ oħra biex toġob il-Alla. Intom tasservaw jiem speċjali u xhur, staġuni u snin, meta l-fidi tagħna tiġi iddegradata, tisfa tant baxxa il nispiċċaw nagħmlu dal-affarijiet allura nkunu tlifna il-komunjoni ferriħa li Alla isejħilna għalija. Komunjoni ħbiberija ħielsa mal-mulej, dak huwa l-ideal, dak li rridna ngawdu l-mulej, illi nisfruttaw l-adozzjoni tagħna. Intom issa Pawlu qal ma tkomx il-sira, Alla fdikom, Alla bat l-Ispirtu tibnu fi qlubkom jgħid Abba Missier, mela ġib ruħek bħala wild ta' it-tifel jew it-tifla tiegħu li liberament tista' tersaq lejh u taf li hu missierek fis-smawiet. M'għandek bżonn xejn aktar. Ġib ruħek ta' iben, mhux ta' seftur. Kollok imbeżza, inċert, u sidek hux ħajkaċċik il-barra. Liben jibqa' dejjem. Liben jibqa' dejjem. Allura rridu nassu laħwa kontra il-legalizmu. X'inhu l-legalizmu? Illi jiena jidirli illi nista' nirbaħ il-favur ta' Alla bl-emmejjel tiegħi stess. Dak huwa valenu. Rridu nassu kontrih, ma nistawx nafdaw fir-ritwal, fis-sagramenti, fir-regolamenti, fil-forum esterni, kwalunkwe ħaġa. Rridu nassu sabiex ma naqgħux fl-istess żball tal-Galatin. Pawlu fatti jispiċċa biex jgħidilhom nibża mħabba fikom li jabli tħabat tal xejn fostkom. Fakkarkom Pawlu qed jindirizza diversi knejjes. Meta jgħidu knejjes għandek kongregazzjoni u kwalunkwe kongregazzjoni Kristjana hemm it-taħlit fiha.
qatt ma nistgħu konna garanzija illi knisja ta' 100 membru, dawk il-100 membru huma bil-fors u neċessarjament salvati. Ma nistgħux nirraġunaw hekk. Ħadd ma jaf il-qalb tal-bniedem. Tajjeb? Għan nitkellmu dwar il-knisja viżibbli. Dinja knisja viżibbli. In-nies hemm barra jaraw il-kongregazzjoni miġbura biex tagħti qima lill-Alla. Però għandna garanzija li kollha kemm aħna hawnhekk salvati nixtieq. Imma appuntu għalhekk Pawlu jgħid li nibża maħabba fikom li qabli tħabat ta' xejn fostkom. Illa għaliex dejjem ħajkun hemm nies li semgħu l-Evanġelju jgħidu li laqgħu l-Evanġelju imma mbagħad bemilhom jibdew juruk li m'għandhomx apprezzament ta' Kristu. Mhumiex qegħdin imqabdin miegħu, mhux qegħdin jafdaw fih. Qegħdin iserħu fuq dal-affarijiet li josservaw li speċjal u x-xhur, staġuni u l-bqija. Wara Pawlu hawnhekk b'din il-qalb pastorali u raj li jimpurtah min-naġġ ta' Kristu. Qed jappellalhom u raj imnikket, diżappuntat, anke frustrat. Il għaliex it-tagħlim tiegħu kien ċar. Imma dawn tajru issa jibdew jiżvijaw. Pawlu preżentalhom ikla tajba u minflok qalu isma' min jaf kieku mmorru nfittxu fil-landa taż-żibel forsi nsibu xi biċċa ħobs muffata u nikluha. Min jispiċċa biex ipartat l-Evanġelu tal-Grazzja ma' kwalunkwe ħaġa oħra. Huwa spiritwalment stupidu. Pawlu nibża maħabba fikom. Lil-Filippin qalilhom żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Ħalli niftaħar fil-jum ta' Kristu li ma ġrejtx fil-batal u laqqas tħabat fil-batal. Kif nistgħu nassiguraw ruħna l-mexxin dritt meta nżommu sħiħ il-kelma ta' Kristu. Meta l-Evanġelu nożżuh, inħobbuh u b'ebda mod ma nħallu l xi ħadd jinfluwenzana biex impartuh ma' xi ħaġa oħra. John Stott, awtur Anglikan jgħid qalb Pawlu hawnhekk tixbaħ ta' Kristu. Miksura bir-regress flok ma marru l-qudiem marru lura. Miksura bir-regress ta' dawk li kienu ħobb. Il-ministeru veru fl-Evanġelu dejjem jinvolvi dmuħ kif ukoll taħbit. U veru. Sarenta mill-esperjenza tiegħi. Daqs kemm ħafna minnkom tferħuni, xuħut minnkom tniktuni. U nitħasseb dwarkom. Jekk intom qegħdin tiġu hawnhekk biex tisimgħu tagħlim bibliku u nibqa' narakom li m'intomx qegħdin tgħixu fil-libertà li tagħkom Kristu. U snin darba qal ħobb l-Alla u għamel li trid. Dik hija s-sejħa tagħna. Meta tħobb l-Alla tagħmel li trid fis-sens illi inti tkun trid tagħmel biss ir-rieda tiegħu. Ir-rieda paterna tiegħu. Alla huwa missierek. U kull ma qed jikmandak għal ġid tiegħek. Allura raj fidil bħalma kien Pawlu dejjem iħoss il-toqol tal-istat spiritwali tal-merħla. L-ideali li l-koll flimkien funita waħda ngħaddu l-qudiem. L-Evanġelju jsir tant prezzjuż għalina illi aktar ma jmur, aktar nirraġunaw l-Evanġelju tagħna l-libertà. Konna fil-jasar tal-Eġittu, il-mulej fdina, u bħalma fedalili kapaċi jifdel ħadd ieħor ukoll. U allura ejjew l-aħwa. Nieqfu sħiħ fuq l-Evanġelju. Nieqfu sħiħ, nkunu responsivi għalih, nirrispondu bi gratitudni għalih. Mhux imorru lura bħal granċ. Infittxu is-sodisfazzjon u l-ferħ tagħna fi ħwejjex li ma jistgħux jissodisfaw. Dik kienet il-problema wkoll tal-Lut fl-Antik meta Alla qalilhom permezz ta' Ġeremija qal il-poplu tiegħi jagħmel żewġ ħtijiet. Telqu lili l-għajn tal-ilmaġieri u qegħdin ifittxu l-ilma li jonfushom minn bjar imxaqqin li ma jistgħux iżommu ilma.
jekk Alla sejħilna biex nixxierku miegħu, ejjew nibqgħu sħiħ miegħu. Ejjew nibqgħu qrib tiegħu, ibqgħu fija. U jiena fikom. Min jibqa' fija u jiena fih dan hu li jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Kliem Ġesu. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Il-bniedem minnu nnifsu huwa reliġjuż, irid jivvinta, irid jagħmel, irid jimpressjona. Ġesu jippronunzja l-barka tiegħu fuq dawk illi jarfu il-falliment spiritwali tagħhom. Kif għamel John Newton? Evidentament kien fallut. Kien reċ. Bniedem miżerabbli. John Newton waħħal it-tabella tiegħu fuq il-fuklar u kienet biżżejjed għalih. Kienet biżżejjed. Il-ministeru tiegħu jurina kienet biżżejjed. L-aħwa, jekk hemm bżonn mhux fuq il-fuklar tad-dar waħħalha. Waħħalha fuq il-friġġ fil-kċina, waħħalha fl-intrata, waħħalha fil-garax, fuq il-bejt, waħħalha f'qalbek u qudiem moħħok. Iftakar li inti kont il-sir fl-art tal-Eġittu. U minn hemmhekk il-mulej f'dik. U dak hija raġuni il-għala aħna jridu nkomplu niġru it-tiġrija tal-fidi li hemm qudiemna. Amen. Amen. Amen.